Id-determinazzjoni tal-familja Brincat waslet biex manuskritt miktub aktar minn 100 sena ilu se jiġi ppubblikat u jibdel parti mill-istorja tal-letteratura Maltija. Concetta Brincat imwilda xi berras kitbet żewġ romanzi bil-Malti fl-1919 u fl-1922. Minn dak li nafu, dawn huma l-eqdem żewġ romanzi bil-Malti miktuba minn mara. Louis mitluf ġewwa l-Bosk ambjentat fi żmien ir-Rivoluzzjoni Franċiża u s-Sahara Nerelis ambjentat fi żmien l-Imperatur Ruman Neruni. Il-kap tad-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta, il-professur Grima, jispjega li Concetta kitbet dawn ir-romanzi oriġinali 40 sena qabel Nokla Sewda ta' Mary Mejlak. Naħsbu li huma romanzi oriġinali għaliex hemm ċerti korrezzjonijiet fil-romanz li jissuġġerulek li hi kienet qed tikteb xogħol oriġinali tagħha, mhux sempliċement traduzzjoni. Jispjega kif Concetta xtaqet li xogħla jinqara min-nies. Fil-fatt ħolqod dan l-isem Cornelia Militesi biex meta joħroġ ir-romanz joħroġ taħt isem Cornelia Militesi u semmiet ukoll ovvjament isimha. Biex ir-romanz Louis mitluf ġewwa l-Bosk se jasal fid-djar tagħna, il-manuskritt għadda minn ġenerazzjoni għall-oħra. Il-professur Grima spjega li meta mietet Concetta ħalliet ir-romanz għand waħda minn ulieda, Emma. Il-manuskritt għadda għand in-neputija Desdemona imbagħad għand żewġ Nik. Dr. Simona Zoppardi lettriċi fid-Dipartiment tal-Istorja tispjega li r-romanz huwa miktub fl-isfond ta' Rivoluzzjoni Franċiża u fl-isfond ta' Malta fl-aħħar parti tas-seklu 17 u bidu tas-seklu 20. Tal-Malta kwotidjana ta' dak iż-żmien, f'dawk li huma l-kmamar sempliċi umli ta' xi wħud mill-karattri, l-ismijiet tal-karattri stess, mit-taqbida tal-kwistjoni tal-lingwa f'dawk li huma ismijiet. Il-lettriċi fid-Dipartiment tal-Franċiż Dr. Marilyn Mallija tispjega li r-romanz ta' Concetta fih element gotiku, stil li kien popolari fl-Ewropa fis-seklu 17 u fih hemm it-taqbida bejn it-tajjeb u l-ħażin. Tikteb fi stil mexxej u tuża wkoll elementi mir-romanz gotiku biex l-arrej jiżommu kurjuż kif se tiżvolġi l-istorja. Il-professur Grima jispjega li bil-pubblikazzjoni ta' dan ir-romanz se jkollna idea differenti tal-letteratura Maltija li qabel kienet iddominata minn vuċijiet irġiel.